Mill-2017 lil hawn Jason Azzopardi Siefer 34 darba mas-sieħba tiegħu u dan is-safar kien kollu mħallas minn terzi persuni. Dan ħareġ waqt dikjarazzjonijiet li ntqalu mill-avukat ta' Jason Azzopardi nnifsu waqt proċeduri ta' separazzjoni fil-Qorti. Fost is-safar mħallas minn terzi persuni hemm waħda li fiha Jason Azzopardi mar Tel Aviv u l-grupp tas-suspettat MANDANT fil-QTIL ta' Daphne Caruana Galizia Yorgen Fenech ħallaslu KAMRA fil-lukanda lussuża Hilton. Skont Marta Jason Azzopardi u kien qalilha li jrid imur waħdu Tel Aviv għal tiġ ta' bint rabbi għaliex wara xta' imur waħdu Ġerusalemm biex jagħmel lejl fuq il-qabar ta' Kristu. Jirriżulta li minn 34 safra msemmija mħallsa minn terzi persuni 20 minnhom tħallsu mill-Parlament. L-Speaker tal-Parlament iċċara li dan is-safar tħallas lil Jason Azzopardi biss u mhux lis-sieħba tiegħu wkoll. Fir-rapporti tiegħu One News qatt ma semma b'mod speċifiku li s-safar ta' Jason Azzopardi mħallas mill-Parlament ġew koperti wkoll l-ispejjeż tas-sieħba. Intant qabel l-2013 ukoll meta Azzopardi kien Ministru Segretarju Parlamentari taħt Lawrence Gonzi seta' juża meta jrid is-servizzi b'xejn fil-lukanda Excelsior fejn kellu aċċess għall-ġim, kamra u kolazzjon. F'dan il-perjodu wkoll Jason Azzopardi kien uża s-servizzi wkoll b'xejn ta' John's Garage f'dak li għandu x'jaqsam ma' karozzi u l-kirja ta' sala. Il-Gazzetta llum irrappurtat ukoll li sa wara Ġunju 2017 Jason Azzopardi baqa' juża s-servizz tal-lukanda Hilton li inkludu illi joqgħod mal-lido u l-pixxina kif ukoll jiekol bufè b'xejn. Ġie rrappurtat ukoll kif Jason Azzopardi qatt ma staħa minn ħadd iċempel negozjanti kbar biex jieħu l-affarijiet b'xejn.